Deputati Deputatiħor nazjonalista jesprimi l-opinjoni tijaw dwar il-reperkussjonijiet tal-vot parlamentari tal-ħamis li jadda fejn il-Prem-ministru Lorenz Gonzi fistru bħala ċar u kategoriku favur il-gvern. Ġezmund Muljet f'kommenti mawan już jiejt il-muwix konvint il-situazzjoni jastabli bizzejiet biex il-gvern jibqaddej sal-axħar tal-leġizlatura. Jira di man li s situazzjoni ija ja stabbli zejjet bizzejt li nistaw li nanib għawad dejjen salaħar tal leġizzatura pero weħet jara l-andament issa voti li ħaj rizultaw fil-ġanirin għarib. Tull din il-leġizlatura Franco Debono Bono għastjena tled darbiet fil-parlament. Ġazmont Muljet jinsisti li l-istabilita fil-pajist kun ikkonfermata konfermata biss jekk dan ma jibqa xaddej. Stabilità, istabilità toħroġ minn daw l-affarijiet konkreti kif wieħed jħed jaġisġi me ta' jkunem vot. Jek ħajt kunem instanzi repetuti ta', ta vot li ma jaddi xew, jikunem, jow jaddi bil-vot ta', ta, ta, ta l-speaker u jħed fara liħor, jek u jik kunem iktar minn daw, partikolarment minna għawfti tiħor, nasib dak ħajt kompli juri ma jkunxem stabilità id deputat nazjonalista għal id-dibattitu fil-parlament wara il-mozzjoni tal-oppozizjoni wara kem pajiz nandu bżonn urġenti ta' reformi demokratiċi appella biex fuq dawn it temi ma jkomplix jinħela l ħin Jena nishtiqna nara il-Prim-Ministru jaqbad bil-serjeta daw li xjus ta', ta governanza e, li sema ħafna fil-dibattitu. Naħseb il nies jishtiq u li daw jitpoġew kem jistajkun fl agenda tal-parlament kem jista' jkun malajt. Mitlub l-opinjoni tiegħu dwar l-appelli li qed l il-Prim Ministru biex isejjaħ elezzjoni ġenerali Ġeżmont Muljet għalek. Jekk terġa' tirriżulta okkażjoni oħra fejn vot jerġa' ma jgħaddix fil-futur qarib, naħseb li wieħed jibda jkollu bil-fors jasal għal il-konklużjoni.